Proset, bella, provajt inkanta maħjalli. Grazie l-Kajli. Thank you. Velet tam l-nek, jek naqra, naqa. Fils biex nitċaqalqu. Ehe, għal ofsar kif kunu rridu, naqaw kol modern, u kodi vera ta' ġobni urus. Mela, ħanarawk bil-ġimgħat li ġejjin. Iva. Ħadd kompeta minnha aktar. Ksan se jħobbu n-nies ukoll. Mela, u mbagħad nitlu fl-atmosfera tal-mejn, tfadal naqra ma dal-waqt. Tiskanta ma tkunx taf, mela, qed taraw il-fannijiet illum. Eh? Ġifieri jedna lil-Lorenz, isu fan. Ħanqafgħu minn ħofti ieħor għandna biċċa sew mill-Arusa. Kważi kważi ħantu komedija ta' x'se jiġri, u mbagħad għandna kwartet personaġġi vera interessanti u għandi wkoll logħba di box. Min jaf forsi llum xi ħadd mit-telespettaturi jiġu jilagħbu hawnhekk jieħdu magħhom id-dar LED screen ta' 65 pulzien. Dan kollha ftit ieħor, ma' mal.